U għastmat li f'Diċembru biss ir-rimi tal-iskart jiżdied b'madwar terz meta mqabbel max-xhur l-oħra tas-sena. Jaħti l-aktar għal din iċ-ċifra ir-wrappings u t-tiżjin tal-miliet, kaxex tal-kartun għal pakketti li fost oħrajn jinxtraw minn barra u oġġetti li jintużaw darba biss, l-iktar affarijiet tal-plastik. Ma' TVM News il-fondatur ta' Eco Market Malta, Zen D'Amato Gautam, qalet li n-nies minflok jużaw dawn il-materjali għandhom ifittxu alternattivi oħrajn li jagħmlu ħafna inqas ħsara lill-ambjent. L-aħjar dejjem tmur fuq affarijiet organiċi, ġifieri magħmulin min natura. Qed nitkellmu fuq affarijiet bħal pine cones pereżempju li tista' ssib anke mal-art m'hemmx għalfejn toqgħod tġibhom minn fuq is-siġar, u anke bħala materjal ta' wrapping paper pereżempju, l-aħjar l-iktar plain possibbli dak il-brown paper u mbagħad tagħmel spaga jew tal-hemp jew tal-cotton. Fisret bħala miniera ta' informazzjoni għat-tiżjin sostenibbli diversi pjattaformi online, ewlenin fosthom Pinterest u YouTube. Mbagħad hemm ukoll affarijiet magħmulin mis-cinnamon, mir-rosemary, mill-larinċ, kif qed ngħidu affarijiet tan-natura, tagħmilhom ġurnata dry taħt ix-xemx u mbagħad tkun tista' tużhom u jsiru decorations vera sbieħ. Skjetta r-risposta ta' Zen D'Amato Gautam għal min jargumenta li dawn il-materjali huma ferm ogħla mill-affarijiet komuni. Meta inti tagħmel xi ħaġa bidejk u tagħmel xi ħaġa organiku, ovvjament ħajdum iktar. So jekk forsi l-prezz ikun naqra iktar, inti għandek il-long term benefit u ħarira iktar expensive, però inti mbagħad tara fejn tixtieq tagħmel sagrifiċċju jekk hux fil-but jew fl-ambjent. Appellat biex għalkemm qegħdin fi żmien il-festi, in-nies xorta waħda għandhom jieħdu ħsieb li jisseparaw l-iskart kif suppost u jarmu l-affarijiet fil-boros tal-iskart skont kif meħtieġ.